Il-Papa Franġisku kellu xewqa kbira li jkompli tradizzjoni li beda San Pawlu VI wara l-Konċilju Vatikan II li komplew ukoll il-Papit ta' warajh San Ġwan Pawlu II, il-Papa Benedittu, li laqqa lill-rappreżentanti tal-isfijiet tad-dinja biex jitkellmu dwar suġġett importanti għal ħajja tal-Knisja. Din id-darba fl-2023 u l-2024 il-Papa xtaq li nitkellmu fuq Knisja sinodali xi tfisser. Sinodos mill-Grik tfisser li nimxu flimkien, anzi hija triq flimkien li aħna il-ħajja tagħna bħala Knisja bħala Nsara nimxuha flimkien. Issa sinodu huwa l-laqgħa tal-isfijiet li għalija l-Papa ma wkoll din id-darba qed jistieden ukoll reliġjużi, saċerdoti anke lajċi u se jkollhom mhux biss id-dritt tal-kelma imma anke għall-ewwel darba id-dritt tal-vot. L-esperjenza tas-sinodu hija esperjenza li bdiet. Il-Papa xtaq li tibda fid-djoċeżijiet, iltqajna Praga fi frar tal-2023 biex nagħmlu ukoll sessjoni kontinentali. Il-Papa għal dan is-sinodu xtaq li aħna nidħlu f'atteġġjament fejn mhux biss nisimgħu xulxin, imma nidħlu f'atteġġjament fejn nisimgħu Alla xi jrid għall-Knisja tiegħu. Fil-fatti f'wieħed mill-kotba importanti tal-Testament il-ġdid, l-aħħar ktieb, il-ktieb tal-Apokalissi, hemm mument fejn l-Ispirtu ikellem lill-Knejjes. U donnu l-Papa tgħidilna ejjew nisimgħu l-Ispirtu xi jrid jgħid lill-Knisja tiegħu permezz ta' xulxin, permezz ta' ċirkostanzi, permezz anke tan-nies li l-Papa jħobb isejħilhom qegħdin fil-periferija. Dawk ukoll għandhom vuċi, dawk ukoll irridu mhux biss nisimgħuhom imma nwasslu l-aħbarijiet tajba ta' Ġesu lilhom ukoll. Biex il-Knisja lokali tkun tista' takkompanja lill-isfijiet, lill-lajċi li qegħdin jieħdu sehem flimkien mas-suċċessur ta' Pietru dan is-sinodu huwa proprju t-talb. Il-Papa fil-fatt xtaq li nibdew din l-esperjenza bl-irtir ta' 3 ijiem li se jsir barra minn Ruma, imbagħad f'kull mument tas-sinodu se jkun hemm ukoll mumenti ta' talb. Għaliex? Għaliex it-talb jiftħek ukoll għar-rida t'Alla, għall-ispirazzjoni tal-Ispiritu Santu. L-Knisja lokali mistiedna takkumpanja is-sinodu bit-talb. Imbagħad billi insegwu il-notizzi li se joħorġu b'mod regolari mill-medja ta' Santa Sede biex aħna nkunu parteċipi wkoll f'dak li qed isir. Imma x-xogħol tal-Knisja lokali ma jaqafx għax is-sinodu mhuwiex xi ħaġa li inti tiċċelebra f'xahar u tieqaf, huwa proċess. Aħna ħadna sehem fis-sinodu fil-preparazzjoni tiegħu, imma bżonn ukoll nilqgħu dak kollu li huwa l-frott tas-sinodu fl-ewwel parti tiegħu fit-tieni u nkompluh ngħixuh fid-djoċeżijiet tagħna.